Jekk ilek tixtieq illi tibda titlef ix-xaħam jew li tkompli titlef ma li diġà tlift, naħseb dal-video huwa għalik. U ħa nitolbok il ma taqliblux qabel ma tisma' dak li għandi xi ngħidlek għax naħseb li ħajjejnek mhux għalissa biss imma anke tul ta' żmien. Kollha kemm aħna nfittxu s-sigriti biex naslu għar-riżultati, però sigriti m'hemm xejn. Illum anke kull teorija tiġi studjata biex xjenza jiċċekkjaw, jaraw, janalizzaw jekk hux vera taħdem jew lew joħorġu bir-riżultati. Però jekk m'hemmx sigriti, żgur illi hemm strateġiji. Passi dak li jkun jista' jagħmel biex jitlef ix-xaħam u jittonja. Allura naħseb li anke lilek ħajjejnuk. Qabel xejn, jiena Mattejus Grasso minn New Better Life u waħda mill-iktar affarijiet li naraw bajnejna u anke bix-xjenza li taħdem hija li nagħmlu l-eżerċizzju minn tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa, idealment nofsija kollox għal min minna mhux japprattika xi sport bħal futbol fejn hemmhekk inti trid qatt aktar ħin, però għalina illi għandna bżonn l-exercise biex nitilfu x-xaħam, biex nittonjaw, biex nħossuna ħjar anke mentalment u fiżikament, nofsija intensiva, nofsija sura ta' nies, idealment taħt il-gwida ta' coach illi ħajkun qed jara x'aħna nagħmlu, ħajpreparalna l-workout, ħajkun hemm idealment anke nies madwarna li minkejl mhux imissumana imma li anke qed iżommu d-distanza tagħhom qegħdin jagħmlu l-exercises magħna għax fejn hemm laqda hemm is-saħħa fejn inti qed tara lil ħaddieħor fejn inti anke qed tosserva x'inhu jagħmel u tieħu l-kuraġġ mingħand ħaddieħor hemmhekk inti ħajjejnek anke biex tibqa' għaddejja jew tibqa' għaddej biex tibqa' ġib ir-riżultati. Mela l-ewwel wieħed huwa eżerċizzju nofsija kollox minn tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa. It-tieni nett dak li tikol huwa kruċjali, però anke kif tiklu jsibu ħafna li jagħmel differenza. Aħna naraw riżultati kbar minn min anke jsegwi l-approach ta' intermittent fasting jgħidulu. Ma jgħodx għal kulħadd, però bażikament min jidra jagħmel bejn 16-il siegħa u 14-il siegħa sajjem, jiġifieri li inti idealment tikol l-ikel tiegħek fi spazju ta' 8 sigħat, ngħidu aħna bejn l-10 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija u l-bqija inti tkun sajma jew sajjem, jiġifieri tixrob l-ilma jew kafè iswed jew ta' iswed, imma qed tixrob affarijiet li huma bla kaloriji kemm jista' jkun hemmhekk jgħin ħafna il-proċess ta' fat loss biex neċċivjaw aktar malajr u biex anke s-saħħa tagħna tieħu dik iċ-ċertu sens ta' reboot ta' resetting, ma nafx il-kelma bil-Malti, skużawni, forsi intu għaspinta jekk il-kelma bil-Malti naħseb Taljana. Insomma, biex is-saħħa tagħna anke terġa' tieħu daqsxejn ir-ruħ, forsi dik hija l-kelma tajba. Pass ieħor fl-istrateġija huwa illi aħna importanti illi nfittxu l-għajnuna. Mela kif għandek coaches li ħajnuk waqt l-exercise, idealment fejn jidħol in-nutrition ikun hemm nutritionist illi mhux biss pjanatlek il-pjan tal-ikel ibbażat fuq il-ġeneru tiegħek, imma anke fuq il-pace, fuq l-istil ta' ħajja tiegħek, kemm il-darba qed tagħmel l-exercise u x'tip ta' exercise qed tagħmel, dawn il-fatturi kollha flimkien ħajjejnuk biex inti jkollok pjan illi blużin u b'kollox ħajkollok idea tal-porzjoniet li suppost tieħu. Issa meta nsemmi użin ma jfissirx li trid toqgħod tiżen kuljum u l-ħin kollu dan ma se tidra fuq għajnejk għax imbagħad il-porzjon ħadd tkun taf bejn wieħed u ieħor inti id-daqs illi għandek tikol jew li m'għandekx. U laqgħet insemmu anke l-ikel kemm hu tajjeb illi anke jkollok break illi ngħidu aħna darba fil-ġimgħa, s-sibt wara nofsinhar, il-ħadd fil-għaxija pereżempju, jew forsi anke jien naf żewġ tikliet fil-ġimgħa, tajjeb, illi inti tkompli ma tal-familja, mela jekk qegħdin tiklu d-dar, it's okay, illi inti ħadd żewġ ta' tsimbit mal-ikel, it's okay li ħadd xi pizza żgħira minn flok selid, it's okay li ħadd naqra deżerta wara l-ikel għax ta' kultant mhux ħajħassar kollox. Min jagħmel l-iżbalji regolari illi mbagħad ikollu ir-riżultat illi ma jixtieqx. Ġifieri dika importanti li jkollna break ukoll. Shortcut ieħor huwa l-ilma. Tajjeb l-ilma illi ħajjejn ħafna qisu bħal pjanti meta nsaqquhom illi awtomatikament ħajjejna mela biex nittonjaw. Ħajjejna wkoll biex jimla dak qisu l-ispazji vojta, ġieli ngħidu għandi rokna vojta. Jista' jkun li dak ma jkunx ġuħ, anzi normalment iċ-ċans kbir huwa li jkun qaċċ jew ikun nervi. Għal daqstant ħantik pariri li inti tixrob naqra ilma jekk tara li mhux normali jkollok ġuħ dal-ħin jew abtej dal-ħin jew anke xi kafè għax dak jista' jgħinek biex jikkalmak apparti, sorry teħrit ngħid skużawni, biex jikkalmak apparti illi anke peress li huma magħmul peress li qed iżidlu l-ilma dak it-te awtomatikament inti qed tieħu naqra iktar ilma minn qabel. U biex naqqad kollox flimkien, il-koll nafu l-2020 kemm kienet sena stramba, kemm kienet sena ta' Mart illi baqgħet anke tmexxi lej 21 u jekk qatt ma kien iż-żmien
illi namlu l-eżerċizzju, illi nkunu b'saħħitna naħseb dan huwa żmien, dan huwa l-aktar ċans opportuni li għandna. Nafu qed nisimgħu anke każijiet illi min jista' jbati b'mart serju affettwat anke mill-obeżità, jista' anke jwassal għal mewt, jistgħu naraw anke li l-ITU hemm pazjenti illi huma bl-obeżità din mhijiex ċajta, jiġifieri apparti il-pożittiv illi ħanidru aħjar, ħanħossuna aħjar, ħanqumu aħjar, ħanorqdu aħjar, ħajkollna aktar enerġija, il-ħwejjeġ ħajqogħdulna sbieħ, hemm ukoll il-fatt li jekk ma nagħmlux xi ħaġa iwa pass wara pass, jekk il-passi jkunu lura flok il-qudiem nistgħu anke nispiċċaw f'sitwazzjoni kritika jew serja ħafna. Għaldaqstant ħanerġa' ngħid jekk qatt ma kien iż-żmien li nagħmlu xi ħaġa naħseb dan huwa l-aktar żmien opportun, ejja flimkien bħala poplu niddeċiedu li kull individwu jagħmel xi ħaġa. Jekk min-naħa tagħna nistgħu ngħinuk, aħna New Better Life. Hawnhekk anka qed nagħmlu dak li jgħidulu is-6-week challenge fejn inti ikollok 6 ġimgħat ta' exercise u ta' nutrition biex tibda fi triq it-tajba, il-maġġoranza tal-membri li jibdew bis-6 ġimgħat imbagħad wara jkomplu. Però m'hemm l-ebda obbligu li dak li jkun ikompli wara assolutament. Imma daw l-ewwel 6 ġimgħat qed jagħtuk diġà il-bażi biex inti tibni fuqha. Kif għedna, ir-riżultati jiġu biżmien għal daqstant il-maġġoranza wara ikomplu, però anke min jażel li jagħmel xi ħaġa oħra x'imkien ieħor, l-importanti illi bdejna u l-importanti illi komplejna. Jekk nistgħu ngħinuk, tista' anke tikkuntattjana fuq 9900 3909, 9900 3909, jew anke ssibna fuq Facebook New Better Life, jew għandek issib iktar links għaw taħt dan il-video, jew issib xi buttuna għax nagħmlu ħafna buttuni differenti fejn tista' anke tikkuntattjana ta'. Jekk għandek bżonn anke tkellem lili personali, jiena Matteus Grasso, Mattheus, skużawni semmewni naqra komplikat, Mattheus Grasso. Unkun nista' anke nkellmek personali mhux problema ta' xejn. Nawguralek is-saħħa u l-ġid.